Bilan li s-settur tas-servizzi finanzjarji f'Malta jkompli jissaħħaħ, il-Gvern qed jieħu se jkompli jieħu azzjonijiet biex jiżgura li r-reputazzjoni ta' pajjiżna tkun waħda ta' ġurisdizzjoni serja u kompetittiva. Meta kienet jindirizza konferenza li tiġi organizzata kull sena mill-Istitut tal-Professjonisti fis-Servizzi Finanzjarji, il-Ministru tal-Finanzi il-Professur Edward Cicluna tkellem dwar it-twaqqif ta' taqsima ġdida biex tikkoordina aħjar ix-xogħol ta' istituzzjonijiet bħall-FIU u l-Bank Ċentrali. Taqsima li se tiffoka wkoll fuq l-identifikazzjoni ta' riski f'pajjiżna fis-settur. Għamilna lista ta' 50 azzjonijiet illi riġu wettqaw fuq matul dawn it-3 snin. U dan il-unit se jkun qiegħed iwettaqhom. Ħalli bekk pajjiżna mhux biss jissoda imma wkoll jidher il-perception tiegħu jidher li l-affarijiet qed jieħduhom bis-serjetà. Kif dejjem ħadnihom fil-fatt. Is-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji Silvia Xkembri spjega kif wara xhur ta' konsultazzjoni pubblika se jkun qed isir ukoll tibdil fih dan l-MFSA bilan li ssir aktar proattiva u effiċjenti. Ħajkun hemm diversi tibdiliet li ħajkunu sinifikanti. Fosthom mod partikolari ħajkun hemm l-introduzzjoni ta' rwol ġdid, dak tas-CEO. Pero kif ukoll ħanaraw li r-Registry of Companies li llum li minkejja mhux part tal-MFSA iżda jiet housed fl-MFSA ħankun qed naraw li dan qed jiġi kreat entità separata għalih. Dan kollu qed isir biex l-MFSA tifoka aktar fuq l-irwol regolatorju tagħha, fl-istess waqt li tattira aktar industriji ġodda lejn pajjiżna, bħal fintech u l-blockchain. Dan flimkien ma tibdil fl-MFSA allura ħankun qed poġġi lil Malta bħala pożizzjoni eċċellenti f'pożizzjoni li tkun unika wkoll li tatratta ekonomiji ġodda lejn il-pajjiż. Dan kollu fl-isfond il-Ministru tal-Finanzi qal li pajjiżna għandu biex ikun kburi u sodisfatt fi żmien li għandu wkoll ċans jisfrutta l-potenzjal ta' opportunitajiet ġodda li jistgħu jġibu magħhom sitwazzjonijiet bħal Brexit. Allura qed nuru li aħna dejjem up to date mal-iżviluppi u bekk pajjiż jibqa' b'dak it-tkabbir u b'dak l-investiment.